Jissokta l-iskandlu Alessandro Lija fejn minkejja li Roberta Bela kien qal li se jolli l-standards meta mbuttaw lil Rosjen Kutajar biex titlaq mill-Partit Laburista, jidher li fil-verità l-standards tbaxxew aktar. Dan hekk kif Alessandro Lija iben l-avukat Pawlu Lija li hu involut fit-tmexxija ta' Roberta Bela u influenti fil-Partit Laburista għadu jokkupa l-kariga li għalija ġie nominat mill-Partit Laburista, dik ta' membru fuq l-awtorità tax-Xandir. Dan apparti li Alessandro Lija li hu wkoll kummissarju għall-Ġustizzja jinsab għaddej minn diversi proċeduri kriminali serji relatati ma' vjolenza domestika. Uħud mill-akkużi f'każ taħtija jġibu magħhom snin twal ta' ħabs. Dan mhux biss juri li l-Gvern Laburista mhux serju fil-ġlieda tiegħu kontra l-vjolenza domestika, iżda juri wkoll kemm il-Gvern Laburista jimmina l-integrità tal-istituzzjonijiet anke kostituzzjonali billi ma jkunx hemm riżenji jew għall-anqas sospensjoni ta' dawk li jkunu qed jaffaċċjaw akkużi kriminali serji. Kaġun ta' dan qed tiżdied il-pressjoni fuq Roberta Bela f'dan li qed jitqies bħala test importanti dwar l-standards fil-politika biex hekk kif f'Diċembru li ġej it-terminu ta' Alessandro Lija bħala membru tal-Awtorità tax-Xandir jiġi fit-tmiemu dan ma jerġax jiġi nominat mill-Gvern Laburista.